Iffirmat Memorandum of Understanding bejn l-Università ta' Malta u l-Assoċjazzjoni tal-Lokandi u Ristoranti biex studenti tal-kultura u t-turiżmu ikollhom l-opportunità ta' work placement skont il-kors li jkunu qed isegwu. Il-ftehim se jippermetti wkoll li professjonisti fil-qasam joffru korsijiet osra u master classes fejn l-istudenti se jieħdu tagħlim prattiku tal-industrija. Jiġri bħalma aħna nużaw l-isptar biex nagħlmu il-dentisti, l-tobba biex jagħmlu x-xogħol tagħhom hemmhekk, u n-nurses u l-paramediċi l-oħrajn, għandna bżonn placements, postijiet ta' xogħol fejn l-istudenti jieħdu it-training neċessarju. Ġifieri l-Università tħoss li dan huwa parti normali, mhux straordinarju mix-xogħol tagħha. Dan il-ftehim huwa prova ċara ta' kemm l-Università hija attiva fl-oqsma li ta' kull sena toffri gradwati ġodda fihom. Ir-Rettur Vella spjega kif l-Università għandha dritt mhux biss tħarreġ lill-istudenti iżda wkoll tagħti kontribut hi stess fl-oqsma li tgħallem. Fil-każ tat-turiżmu l-Università se toffri għajnuna riċerkattiva lill-qasam. Jekk għandhom bżonnijiet ta' riċerka biex jifmu aħjar il-kamp tax-xogħol tagħhom u fejn sejjer u xi riski forsi għandu, jgħidulna jitkellmu mal-professuri tagħna u din ir-riċerka li ssir anki tramite l-studenti nnifsu minn barra l-professuri tkun iktar relevanti għall-industrija. Tony Zara mill-MHRA tenna li dan huwa żmien ideali biex wieħed jara li l-istudenti tat-turiżmu qed jirċievu t-taħriġ kollu meħtieġ biex jikkompetu fl-industrija, speċjalment meta wieħed jara li fl-aħħar snin Malta kisbet rekord wara l-ieħor fejn tidħol ospitalità. Dawn huma fatti li jagħmlu kuraġġ lill-professjonisti u jħeġġu biex iktar studenti jsegwu karriera turistika.